Il-tqajna l-vlog ieħor illum għandna naqra trekking, għandna biċċa trail naqra interessanti. Minn hawnhekk mill-Mistra ħanimxu san-naħa ta' Santa Maria Estate li nkunu wkoll ngħaddu min-naħa tal-bajjiet fosthom tal-imġiebaħ, ibqgħu magħna. Ħanimxu. Mela, ħankomplu b'din il-trek għallum. Jekk qed taraw tajjeb ukoll qudiemna hawn il-Gżejjer ta' San Pawl. Taraw ftit il-ġmiel li hawn hawnhekk. Di l-ewwel darba li għamilt trekking ejjena. Għandi wkoll xi filmati li għamilt bil-kajak fis-sajf. Issa nagħmlilkom il-link ukoll tiegħu. Mela, hawnhekk iltqajna ma' l-istruttura x'aktar xi hija gun post ta' żmien il-World War II, ħanżlu naraw ftit xew. Kondizzjoni tajba tidher, naraw ftit il-veduta li għandna minn hawn, Għaraw ftit il-feature li fija di xaktar xija għamposet naħseb. Dawn il-bibin fi żmien mhux illum tax illum restadit x'għamlilhom fejn il-baħar. Kienu jislajdjaw u tingħalaq. Hemm ukoll in-naħa l-oħra biba waħda u tnejn dik in-naħa. Mela hawnhekk għandna Fire Station numru 11. Mela kif qed taraw qudiemna hawnhekk tara mal-ġemm hawn il-Gżejjer ta' San Pawl. Għandu dan huwa l-eqreb post minn fuq il-blat li tista' tasal saħħejhom. Ovvjament biex titla' fuqhom trid jew kajak jew dajsa jew xi helikopter, hemm xejn oħra. Hawnhekk inżilna dil-parti ta' baxxa għall-baħar fejn hawn ukoll dal-blat ara. Kemm hu ċar il-kulur tiegħu bħala blat. Qisu franka. Xi tafal hemm fuq ukoll ara. U waraw ftit hawnhekk. Dawn ix-xeni spettakolari ta' tluħ ix-xemx. Illum ħsibni laqa kmieni, konna hawnhekk tista' tgħid mas-sebħ. Mela b'dawn ix-xeni tax-xemx tiela hawnhekk warajna qegħdin fl-erja tal-Blata l-Bajda hawnhekk, il-Blata l-Bajda. Ħankomplu nduru minn hawnhekk u naqbdu triq issa għax-xaqliba l-oħra għandna l-imġiebaħ bej għad baqax naraw, għaw maħna.
bellezza, Mela, ħanduru l-ura. Hawnhekk araw xi struttura, ħanaraw naqra x'inhi, kemm hawnhekk araw. Hawn xi tonkos mal-art. Ħanaraw ftit x'tista' tkun. Pilastri. Mela, hawnhekk jidher li kien hawn taraġġ li kien jinżel minn hemm fuq u jibqa' jdur l-hemmhekk. Però illa tal-mewġ għamlet tagħha. Naraw ftit ukoll fejn kaxkar il-mewġ, Għamminaw. Rieħu le. Dil-bajja hawnhekk żgħira. Sfortunatament ma nafx isimha, però jekk hawn xi ħadd li forsi jista' jgħidilna jtina aħjel dil-bajja hawnhekk kejtna bil-grara. Inkredibbli, Dan biċ-ċittat ta' fal hawnhekk fejn ħankomplu bit-trek tagħna tilgħin dil-biċċa. Ġru laqa. Mela, hawnhekk jidher li sibna toqba ġol-blat, ħanaraw naqax fija, aħna kollox niskopru naraw ftit ċaw mawx, nosservaw. Mela, graffiti, sfortunatament. Naraw ftit. Nirġiju minn hawnhekk. Kullimkien taħżiż. Inkredibbli, Naraw ftit ukoll dawn nizliet kemm huma sbieħ, Il-blat hemm fuq. Il-features ta' di-trek huma vera hekk uniċi naħseb. Jinbidlu minn biċċa l-oħra. Omana, komplu. Mela hawnhekk qed noqorbu wkoll lejn il-bajja tal-imġieba. Waħda mill-isbaħ li għandna f'Malta li hija jien għalkemm mhix daqshekk aċċessibbli bil-karozza. Però fis-sajf ikun hawn ħafna nies anke bid-dajjes. Naraw ftit il-ġmiel li hawn, Mela, hawnhekk wasalna l-bajja tal-mġieba, araw ftit dan il-ġmiel, ġejna minn hemm fuq u bqajna niżlin hawnhekk. Araw ftit. Ħammexikom naqra ma' din il-bajja. Taraw il-ġmiel naturali li għandna hawnhekk, Mela, hawnhekk tlajna fejn l-istruttura, xi aktarx li hija xi gunpost. Sakemm mhux mibnija riċenti ta' żmien il-gwerra, naraw ftit ukoll dan naqrawiet hawnhekk li nieżel għall-bajja u l-veduti bellezza li għandna minn hawn fuq,
hawnhekk li qed tiġġarraf kważi waqa' kollox, ħandaħħalkom ftit kif nista' biex naraw ftit hawn ġew il-fdalijiet ara li baqa' minn din jidher li hija riċenti, ma naħsibx li hija xi gun post oħra di. Naraw ftit hawnhekk kif kollox pal tal-bajtar u hawnhekk huwa l-unika ħajt li jidher li għadu naqra fi stat diċenti. Mela, ħankomplu l-aħħar biċċa ta' trek tagħna dalwaqt naslu n-naħa ta' l-erja Santa Maria Estate. Nkun qed nispiċċaw it-trek tagħna hemmhekk, l-aħħar ftit ibqgħu magħna. Dik kienet avventura oħra llum, kellna ftit trekking. Imxejna mill-Mistra sa Santa Maria Estate hawnhekk qed taraw ukoll il-bini. Ħankun qed nimxu għall-karozza biex imbagħad immorru għall-karozza l-oħra għax taqna minn point A sa point B għalli jmiss. Bye bye.